Id-diskussjoni ewlenija u l-ogħla priorità fost l-imsieba soċjali hija kif b'mod tanġibbli se tinelep il-problema tal-inflazzjoni. Il-Gvern irid jirrevedi s-ceiling tat-taxxa ma tagħmilx sens illi żżid l-għajnuna l-olli tal-ħajja biex parti mill-istess għajnuna joħodha f'taxxa. Dan saħħitu l-Kamra tal-Kummerċ fejn insistiet li temmen li biż-żieda tal-inflazzjoni dejjem tippersisti f'pajjiżna u importanti ħafna li tinsab triq sabiex dawk li qelgħu inqas ikollhom ukoll is-saħħa tal-flus. Il-Kamra tal-Kummerċ qed tinsisti li la darba jiżdiedu l-ispejjeż inkluż il-pagi dan se jkun qed jirriżulta f'żieda ta' prezzijiet u għaldaqstant dawk li qalgħu l-inqas se jkunu qed isibuha aktar u aktar diffiċli li jlaħqu. Dan intqal b'rabta mad-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela meta qal li qed tiġi diskussa żieda fil-paga minima fl-istess waqt illi jemilu, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana insista li għal din iż-żieda se jkun qed jagħmel tajjeb biss minn ħaddem. Il-Kamra tal-Kummerċ qed tinsisti li la darba l-pagi jiżdiedu mingħajr ma tiżdied il-produttività, il-kompetittività taf tispiċċa u tisfuha f'xejn bl-esportaturi maġġuri idawru ħarsithom lejn pajjiżi oħrajn. Ġi spjegati li l-ewwel impjiegi li jitilqu ma ta' livell baxx dawk l-impjiegi illi b'mod deskritt minnhom forsi bl-ħsieb qed jippruvaw jgħinu billi tiżdied il-paga minima. Il-Kamra tal-Kummerċ saħqet illi il-privat preżentament diġà qed jagħmel tajjeb fost affarijiet oħra għall-għajnuna tal-kola illi mistennija tkun 13 euro, kif ukoll għal commissions u bonuses. Filwaqt li l-Kamra tirrikonoxxi l-għajnuniet tal-Gvern brabta mal-enerġija saħqet ukoll illi r-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna brabta ma' servizzi hija partikolarment ogħla mill-medja Ewropea. Huma komplow jgħidu li għaldaqstant il-ħaddiem qed jippretendi paga ogħla iżda ħaddiema li għandhom il-kwalifiċi u l-esperjenza li hemm bżonn m'hawnx biżżejjed. Għalhekk min ħaddem qed jispiċċa jħallas iżjed paga għal inqas valur. Għaldaqstant il-Kamra tal-Kummerċ spjegat li mhux sorpriża li filwaqt li pajjiżi oħrajn qed jesprimu ttama illi l-inflazzjoni ħadd ikkalma Clyde Caruana qed jgħid illi se tibqa' tawwal magħna. Ma spjegaw illi żżid il-paga minima mhux soluzzjoni u li r-riskju li żżid aktar l-inflazzjoni hija akbar. Kamra tal-Kummerċ minflok qed tappella sabiex jirrevedi s-ceiling tat-taxxa sabiex jiżgura illi iż-żidiet fil-paga minima ikunu eżentati mit-taxxa. Ma temmew jgħidu illi ma tagħmilx sens illi żżid il-pagi tan-nies grazzi għall-għajnuna imbagħad bl-istess għajnuna tħaxxem but il-Gvern.